li jinkelbet kull ostaklu li seta jkinem. U eżempju u kol dik ta' Sant Elena li kien ila għallura dak l-innu ta' miktib tal-erf. Il-lum ġo għal-knisja ta' Sant Elena f'Birkirkara sar il-funeral ta' Senjura Mary Fenekadami. Maħafna nies, senjura Amerif Nekadami, kienet marufa għall-umilta tagħha. Eċiren ta' nies selmu għall-ħar darba l-senjura Merif Nekadami. Waqt il-funeral, is-sar naritnej fil-ħodu fil-bazilika ta' Santa Elena Brikirkara. Il-kwartiju funebri jisir qabel Uddis. Prezenti l għal tal pajis fostom il-President Giorgia Bela, l-Arċisqof Paolo Cremona, l-Isqof Tawdex Mario Grek u bosta membri parlamentari. It-tenur Joseph Kalleja kanta l-kant tal-eluq -kant tal tal-Uddisa l-arċipriet Nikolas kakija waqt l-omelija sostna l-ġesu laħa l-ofol tijaw meta miet fuq salib U l-istess Meri Fena Kadami laħqet l-ofol taħħa meta mietet għaxina malla. Kakija deskriva l-Meri pala persona altruista. truwista kienet mur id-dajem rjedet tejn il-tamadwara. Waqt l-qoddis il-talb tal-fedili nqraw minna putijiet taħħa. Ningrazzjaw l-alla li s-sannanna edha f-postaħjar fej setkun kuntenta għax se tkun fil-paċ ta' Kristu. Oriġinarjament, mart il-President Emeritus Edifene Akadami kienet sejx ġewwa ta' Sliema, iżda aktar tard ma ret sejx flimkien mal-familja tagħha f'Brigir fejn hemmhekk għattet parti sostanzjali minn ħajjeta. Ma' ħafna nies kienet magħrufa s-sempliċità u għall tagħha. Ma kienx fittex it-tellix u l titter sabiħa. Anzi kienet tħobb tkun bħan nies l-oħra. Minkejja kienet mart Edifana Akadami qatt ma kibrit il-rasa, profa il proxmu dawk kienu mill-kummenti li tawna xinies li għal-funeral. Memorja tajba ħafna, mara għaddisa, mara tħoppil il mara ta' knisja, tsaq u diskurjum. Habiba ma' kulħat u għamdi xida ġifiri li rajta jiena u smajta anka ġifiri ma' tal-oppozizjoni. Kienet mara tal-familja, <tip> mara għaddisa. Favorite news kellem kol ma' George Pulicino, il-Ministru Rizorsi u l-Affarijiet Rurali, ma' Paul Borċu Livir, il-Segretarju Ġenerali tal partit Nazjonalista, li kienu dawk li attendew għal-funeral. Memoria sabi ħafna, ta' ma' li t il-kulħat, t-isma il-kulħat, kienet ma' li kapaxi anka mill-affarijiet li huma negativi tislet dakin messaċ pozittiv. Ija fuq kollox om, kienet om, li xabbet l-Ulida u naħseb l-udjenza l-nis li kena ullum lum l-imħabba l-Uviti i vħiċu fokawa biex tawa u koll umma it-tislima li keni xuqila. L-memorjiż biħafna kemmillat personali għax kont ħabib ta' tfal ta' xalur li taf tħob l-luli daw l-neputiet taħħa, anka fil-politika bħala mara li ġarret fis-kit il-fer u l-weġat ta' zawġa u anki tal-poplu malti kollu. L-emozzjoni kienet waħda kbira fost n-nis prezenti għakki fit-tabut ħarġ minn knisja. Iċabċib ta' n-nis bada jinstema jidwi. Iċabċib mim li b-sinifikat li juri turija tamħabba minn ħata n-nis li tantħabbewa.